€15.80. Dan huwa l-ammont li jonfoq kull 8 ijiem raġel li tkellem ma' Net News f'mediċina li kienet tingħatalu mingħajr ħlas għaliex intitolat għaliha. Iżda li issa tinsab out of stock u għalhekk ikollu jixtriha minn butu. Baqgħet tgħidli out of stock, qalt li bil-flus għandi. Qalt li ma tal-gvern dan hawn il-POIC m'għandhomx. U diet nitkellmu 15 kull kemm. Kull kemm once 8 days, kull 8 days. Min barra dan il-krim li jkollu jixtrih sabiex ma jitlifx id-dawl tajneħa l-kollox, dan ir-raġel stqarmana li jkollu jixtri wkoll diversi affarijiet oħra minħabba l-kondizzjonijiet li jbati minnhom, tant li ma jirnexxilux iwassal sal-aħħar tax-xahar, anke għal fatt li minħabba dawn l-istess kondizzjonijiet ir-raġel ma jistax imur jaħdem. Ħanajlek after m'għandniex kapriċċi, ġimgħatej u nofs ġieli tlieta. Sorry. Nifqu, mbagħad nistennew iċ-ċekk jiġu. Id-dispjaċut, ir-raġel kompla jgħidilna li apparti dawn l-ispejjeż ikollu jħallas ukoll għall-infermiera privata sabiex tiġi teħodlu d-demm fir-residenza tiegħu minħabba li mhux possibbli li jimxi saċ-ċentru tas-saħħa u lanqas għandu lil min jista' jwasslu. Stqarmana li jkollu jagħmel dan minħabba li qalulu li hemm nuqqas ta' staff f'Ker Malta. Barra minn hekk joħdu li d-dem darba fil-ġimgħa, 10 euro oħra fil-ġimgħa għax il-home care m'għandhomx nurses biex jaħdmu, ikollhom ċipwata privata, 10 euro oħra fil-ġimgħa, dak jiġu 520 fis-sena, ħabba l-welferina biex ikejlu l-welferina. Tistax mur tibdu ġo klinik jew? M'għandix jew minn hawn sem tan nimxi ma nimxix. Kif bima ħajwassani biex ħammur. Fit-tmiem l-intervista u stqar li żgur mhux ser jirnexxielu jibqa' jixtri dan it-tip ta' qtar kull ġimgħa għaliex il-pis huwa kbir. Għal ġimgħa tnejn tlieta tista' tgħixi ma mhux all year round. Ma tistax. U titnaqqas minn x'imkien ieħor. Xerowna Debono, Net News.